Merħba għal 15-il edizzjoni tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta b'Differenza. Qegħdin ngħixu fi sfond li fih in-numru u l-infografiċi qegħdin jiddominawna. Il-lingwa tat-taħdid saret numerika, ippuntata biex far jaqtaw u ppreżentata bħala oġġettiva. Matul l-organizzazzjoni tal-festival li minn dejjem kien kostret li jkun differenti, għaddejna minn ħafna dilemmi u burdati differenti, sforz l-istess numri u infografiċi ivarjaw minn jum għal ieħor. Mistax qabel kellna niltaqgħu fil-Forti Sant'Irmu, ħarġet l-aħbar li tlaqqih tan-nies ma jistax jaqbes il-15 ruħ u dan in-numru ġenna nħassu dak kollu li konninna nippreparaw għal-Forti. Kien diżappunt totali, imma nexxielna nqumu minnu u qegħdin hawn qudiemkom. L-isfond numeriku qed jiġi kkumplementat minn fruntieri jitilgħu il fuq mingħajr bżonn ta' ħitan biex xefaq ta' spazji oħra jitattew u jinħbew b'nazzjonaliżmu jolli rasu u s-sospensjoni tal-Unjoni. Il-barrani ma baqax vjaġġatur, reġa' sar vagabond li mal-idejat ħżiena tiegħu għax mhux bħal tagħna iġib il-virus. It-tbissima lejn ħadd ieħor tattit mhux biss mill-maskra imma wkoll mis-suspett. Is-suspetti, it-tbejjid fiżiku minn xulxin u l-hekk imsejħa oġġettività tan-numri nistgħu narmaw ruħna kontrihom biss bis-suġġettività tal-lingwa u dak kollu li toffri f'forom differenti. Waqt li l-workshop ta' traduzzjoni ma setax isir, l-awturi missiedna tagħna xorta traduċew lil xulxin u qed iwasslulna ħsibijiet differenti minn spazji mbeda iżjed mis-soltu. B'tama li mal-estetika differenti titwassal ukoll ħajja differenti. Id-diżappunti u l-inċertezzi li għaddew minnhom l-awturi ma kienu żgħar, iżda xorta qed jippreżentaw ruħhom qudiemna u jfakruna li fejn ma jaslux in-numri, il-kliem imħaddem b'sena u mħabba imur tassew lil hinn. Grazzi.